Issa li għandi 37 sena u jiena wkoll l-omm, nista' napprezza dak li kien qed jipprova jagħmel missieri. Kien qed jipprova jgħinna nitolbu din it-talba billi nħarsu lejn l-aktar ġrajiet importanti fil-ħajja ta' Ġesu mill-lenti ta' Marija. Jiena ċerta li l-Madonna kienet tbirku lil papa minkejja li hu forsi ħassu li falla. Wieħed minna l-5 sar saċerdot. Forsi dak kien wieħed mill-frott li ħallew dawk il-buffunati ta' Mejju li kienu jsiru fis-salott tad-dar. Ma naħsibx li rożarju fid-dar huwa xi ħaġa impossibbli, basta ma tistennix iżejjed. Naf li aktar ma tfal jikbru trid tuża metodi differenti ta' talb. Ir-rożarju huwa biss metodu wieħed. X'nagħmel jien? Darbtejn jew 3 darbiet fil-ġimgħa jiena u żewġi flimkien mat-tifel tagħna ta' 5 snin jismu Luke ninġabru biex ngħidu r-rożarju. Nixelu xema flimkien xi ħaġa li t-tfal taffaxxinhom u nqedwa quddiem stampa sabiħa tal-Madonna b'Ġesu fi ħdana. Huwa Luke li jgħid is-sliema u aħna ngħidu l-qaddisa. Ġeneralment meta nkunu wasalna fit-tieni posta, Luke ikun intilef f'xi ħaġa oħra u aħna jkollna nkomplu rożarju waħedna. Fl-aħħar tar-rożarju imma Luke dejjem jirnexxielu jiftakar u jerġa' jiġi biex jitfi x-xema. Matul ir-rożarju f'xi ħin jew ieħor, iż-żewġ ħutu bniet iżgħar minnu jidħlu fil-kamra huma wkoll. Dawn ma jirnexxilhomx joqogħdu sekonda kwieti u sakemm ma jibdewx jużaw il-kuruna bħala frosta, dejjem insejħilhom ħdejna biex inkantaw xi jinnu żgħir flimkien. Jiena ma nixtieqx li r-rożarju jkun ħin ta' dixxilpina li fih ħadd ma jista' jiċċaqlaq jew jitkellem. Irridu jkun ħin fejn inħossuna relaxed ferħanin fil-preżenza ta' Marija. Naf li rożarju tagħna mhuwiex rożarju perfett, imma xorta jiena konvinta li Marija tkun hemm magħna u li jieħu gost b'dan it-tip ta' rożarju wkoll. Inħossni konvinta wkoll li dan ir-rożarju qiegħed jaffettwalna ħajjitna. Marija żgur li tilqa' l-isforzi żgħar tagħna u tagħmel minnhom ħwejjeġ kbar. Ħaġa waħda skoprejt li aktar ma tajdu r-rożarju aktar tkun trid tajdu. Probabbli li l-papa kien jixtieq jgħaddi din 20 sena ilu, kieku ma kienx moħħni biss fid-daħk. Hello. Hello, Mona. Iva, Brother Hayden, Miriam. Miriam, hello, salmulek. Ħanajdlek rigwardina ta' żwieġ. Kemm nara ħaġa sabiħa jiena meta ir-raġel u l-mara jippruvaw jresqu l-xulxin għal qdusija. Jgħinu l-xulxin biex isiru qaddisin fil-ħajja tagħhom iż-żewġa. U anki bħala ringrazzjament hekk meta jkunu fl-anniversarju, anki f'okkażjonijiet oħra, birthdays u hekk, aħna konna nħobbu nagħmlu tedo jiena u r-raġel tiegħi. Ħaġa sabiħa dinna li qed tgħidilna Mirjam. Il-Papa fil-fatti kif tafu jew ma tafux imma tafu issa. Waħda mix-xewqat tiegħu l-ġiġabri tagħha huwa li jagħmel qaddisin koppji miż-żewġin flimkien, imma mhux ir-raġel għalih u l-mara liha jew jagħmel ir-raġel mingħajr il-mara, flimkien irid jagħmluhom. Fil-fatt diġà għamel l-ewwel beati li huma Taljana, koppja Taljana, u jekk il-bambin irid nittamaw ma jdumx wisq, il-koppja oħra li donna tidher li ħatkun hekk hija ommu missier Santa tal-Bambin Ġesu, Louise Martin. U il-Papa jinsisti ħafna li jagħmilhom beati flimkien għax irid jurina li żwieġ ukoll huwa vokazzjoni għal qdusija. U anke fi żwieġ, brother, meta tkun tfittex l-Alla tagħmel iż-żwieġ tiegħek ikun fi ħafna spiritwalità, inti tibda tħoss iktar li għandek tagħti u tfittex li lek innifsek, iktar tfittex li tagħti lil partner tiegħek. Dik qiegħda fil-qalba tal-imħabba miż-żewġa tal-familja hija lotja totali tal-persuni li xulxin. Il-mara raġel, ir-raġel għall-mara u l-koppja l-ulidhom u l-ulied anke l-ġenituri tagħhom. Ma jkunx hemm dik id-dibatija pereżempju li tħossha bi kbira biex tagħti, issir issa xi ħaġa fik li ma tagħtix każ, dejjem tħossu li inti trid tagħti. Ekku. Tifhem.
Anki talb flimkien jiena dik favur tagħha ħafna, aħna dejjem konna nitolbu flimkien ma li nqumu fil-għodu. Nibdew nagħmlu talb ta' filgħodu kollox flimkien u d-dis u tqarbin kuljum flimkien. Ġifieri xejn ma konna nagħmlu waħedna u nixtru, ġifieri kollox konna nagħmlu flimkien, noħorġu flimkien. Meta kont niftakar nkun irrid imur xi darbek x'imkien fejn ma setax jiġi raġel tiegħi jax ikun ma jiflaħx jew hekk, dejjem kont inħossni isni mitlufa konna mdorrin flimkien, taf? Ġifieri l-ħajja tiegħek issir ħaġa waħda f'kollox, ma tkun tista' tagħmel xejn waħdek, mimlija tħossha l-ħajja hekk meta tkun kollox flimkien. Ek ħaġa sabiħa anka matul din is-sena Ewkaristika li tħajjeb li wieħed jaraf jekk ir-rabta kbira li hemm bejn l-Ewkaristija u bejn il-familja. Il-Familiaris Consortio huwa dokument anka li kiteb Giovanni Paolo II, il-Papa preżenti dwar il-familja, hekk isejjaħ il-familja bħala knisja domestika. Jiġifieri hekk il-knisja żgħira. U l-Papa wkoll fl-aħħar enċiklika li kiteb Ecclesia Eucharistia fi-2003 hemmhekk jagħmel rabta kbira bejn il-Knisja u l-Ewkaristija. U dan kollu jurina li lura hemm rabta kbira bejn l-Ewkaristija u l-Knisja domestika li hija l-familja. U din ir-rabta x'inhija? Ir-rabta hija li bħalma hija l-Knisja li tiċċelebra l-Ewkaristija u nriterni għall-Knisja li tagħmel li hija l-Ewkaristija li tagħmel il-Knisja, nistgħu ngħidu li hija l-Ewkaristija li tagħmel il-familja. F'liema sens? Meta aħna mmorru niċċelebraw l-Ewkaristija, qegħdin niċċelebraw l-għotja sħiħa ta' Ġesu lejna. Qegħdin niċċelebraw l-għotja totali fl-imħabba u fis-sagrifiċċju ta' Ġesu li għandu lejn il-bniedem, lejja u lejk. U meta aħna mmorru biex nitqarbnu qegħdin nirċievu l-Ġesu u qed nirċievu din l-imħabba kollha li huwa għandu x'jagħtina. U meta aħna nħalluh jibdilna daqshekk, allura jfisser li r-relazzjonijiet ta' bejnietna fil-familja u kol suppost jibdew jieħdu toma ġdida. Suppost jibdew jieħdu toma Ewkaristika. Il-familja tagħna issir familja Ewkaristika f'liema sens. Issir familja Ewkaristika fil-waqt li aħna ninbidlu f'Ġesu, allura r-relazzjonijiet ta' bejnietna wkoll fil-familja jibdew jinbidlu f'Ġesu. U mhux hekk biss, aħna nibdew insiru għotja sħiħa għal xulxin kif hija l-Ewkaristija. U jekk l-Ewkaristija fiha Ġesu jagħti lilu nnifsu mingħajr ebda riservi ta' xejn, imma jagħti lilu nnifsu f'għotja totali, allura ssir faċli biex fil-ħajja miż-żewġa ir-relazzjonijiet ta' bejn il-koppja wieħed jingħata b'mod sieħ. Wieħed isiru wkoll bħala raġel jew mara miż-żewġa Ewkaristija, x'jiġifieri? Jiġifieri wkoll hu jista' jaqbad u jgħid dan hu ġismi li jingħata lik, dan hu demmi mxerret għalik. Ir-raġel jgħid il-ħaġa lill-mara u l-mara tgħid il-ħaġa lir-raġel, meta l-imħabba tagħhom lejn xulxin tikber anke frott tas-sagrifiċċju. Allura hemmhekk il-quddies tibda tuħu sens differenti għal koppja miż-żewġa. Allura hemmhekk il-quddies tibda tkun tassew il-mument fejn il-koppja tista' tikber fl-imħabba, tiġġedded l-imħabba biex tagħti imħabba ġdida li mhijiex tagħha, imma l-imħabba ta' Ġesu. U l-koppja bejniethom jistgħu jħobbu lil xulxin anke permezz ta' Ġesu. Ġesu jkun dak li jkompli jaqqat. Ġesu jkun dak li jkompli jibdel. Però din l-imħabba mbagħad tibqa' tinferex mhux biex bejn il-koppja, tibqa' tinferex ukoll bejn l-ulied. Għaliex l-għotja tal-ġenituri issir aktar sieħa permezz ta' Ġesu ma' qudiem miegħu fl-Ewkaristija għal uliedhom. Hija għotja aktar perfetta. Hija mħabba li tingħata totalment l-ulied mingħajr ma tistenna li tirċievi xejn lura. Mhix dejjem faċli kif tafu intom tgħidu li intom stess il-ġenituri li mhix dejjem faċli. Però Ġesu jagħmilha possibbli li anke meta ma tarawx l-uliedkom uħobbukom lura, intom tibqgħu tħobbuhom kif jgħidilna San Ġwan li għamel Ġesu mal-Apostli u li ħabb il-tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar. U allura hemm din is-sbuħija. L-Ewkaristija tina l-qawwa li aħna nistgħu nħobbu hekk il-familji tagħna sal-aħħar. Sal-aħħar sakemm verament nistgħu ngħidu jiena tajt kollox għalikom. L-għotja tiegħi kienet sieħa, l-għotja tiegħi kienet totali. U l-Ewkaristija tkompli turina ħafna affarijiet sbieħ ukoll fuq il-relazzjonijiet ta' bejnietna. Il-fatt li Ġesu huwa preżenti u dan irid ifakkarna li aħna bżonn nkunu preżenti għal xulxin
bħalma Ġesu huwa preżenti għalina fl-Ewkaristija. Hija preżenza li hija ħafna importanti x'il-preżenza ta' Ġesu fl-Ewkaristija fiha għandna l-attenzjoni sħiħa ta' Ġesu għalina, huwa preżenti kompletament għalina, huwa preżenti b'moħħu, b'qalbu, b'ruħu, b'ġismu, bid-demm, bid-divinità tiegħu. U dan ifisser li fil-ħajja ta' żwieġ, fil-ħajja tal-familja, il-membri jridu jkunu preżenti għal xulxin b'mod tas-sew sħiħ, b'mod tas-sew veru, hekk b'mod li huwa reali, b'mod li mhux gidba, b'mod li mhux ħarba. Aktar ma aħna nagħmluha, aktar aħna ma nsiru familjari ma' Ġesu Ewkaristija. Aħna aktar nsiru familjari kif għandna nkunu wkoll preżenti fil-familji tagħna. Kif Ġesu jkun preżenti għalina, aħna nkunu preżenti għal xulxin. U meta nagħmlu dan, il-mulej jagħtina slim u jimlina bl-imħabba tiegħu.